Grotta ddiżinjata u manifatturata mill-artist naxxari Jennings Falzon tinsab fit-triq lejn Vienna biex mill-15 ta' Novembru sa jum il-miliet tkun esebita f'villaġġ tal-miliet li se jsir f'università fil-kapitali tal-Awstrija. Dan il-presepju ta' madwar 35 piet mhuwiex għal kollox ġdid mal-Maltin hekk kif il-grotta fiha l-istess pasturi li ntużaw fil-presepju Malti li għal dawn l-aħħar 3 snin żejjem Pjazza San Pietru fil-Vatikan, l-Art Imqazza u Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta, xogħol l-artist Awċi Manuel Grech. Jennings Falzon spjega kif wara li ppjana l-presepju beda x-xogħol biex fuq struttura tal-ħadid issir bażi tal-kartapesta u tingħata l-kissja tal-fajber. Post jenjeħ ġoġiġ containers, palesset jivvjaġġaw suppost għandu jasal it-tnej fil-għaxija. Saħna ħankunu hemmhekk, it-tnejn, għallej għandna 3 ijiem jgħidu narmawh, għallej ovvjament fil-15 November jinfetaħ il-Christmas Market għax daħ jkun esebit ġewwa campus, università, hemmhekk. Ix-xogħol fuq dan il-presepju sar f'maħżen tal-Karnival bl-għajnuna ta' Norman Hill li s-soltu jibni presepji ħafna iżgħar. Spjega kif għalih din kienet esperjenza kompletament differenti hekk kif mdorri jaħdem fuq karrijiet tal-Karnival u għalhekk il-presepju kien biċċa xogħol differenti li iżda ħabb pjaċir jagħmel. Hemm ħafna differenza għax il-Karnival tittaħseb moħħok u ta' din se tivvinta ma' presepju u presepju. Jiġifieri once li għamilna dil-grotta ngħidu hekk li hemm ħafna differenza. Għax inti taħdem il-grotta rilassat u hekk. Ma Karnival huwa differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.